kultant insibu l-innu Ġesu tiegħi. Waqt li ħieles il-Kurċifess inkantaw flimkien Ġesu tiegħi. Inħallu il-passaġġ tan-nofs vojt jekk jogħġobkom. ħajgħaddi Ġesu tiegħi, rasek l-għażiża, minni kisbek, dak ix-xewq kienu l-ħafna, Ġesu twajjeb, it-tieni strofa tal-innu Ġesu tiegħi. Ġesu tiegħi, min kellu l-ħila, jerfa' idu fuq għadejk, kienu l-ħafna nubi tiegħi, Ġesu twajjeb, Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ser nimxu din il-mixja flimkien wara Ġesu imsalla, nagħmluha b'fidi għax nemmnu li Ġesu miet għalina. Nofru din il-mixja tagħna għal bżonnijiet ta' dawk kollha li jinsabu fid-dbatija. Dawk kollha morda, dawk li tilfu lil xi ħadd għażiż għalihom, nitolbu għal dawk it-tfal li nibatu minħabba problemi fil-familji tagħhom. Nitolbu għal parroċċa tagħna u għall-Knisja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Bejn stazzjon u ieħor ser inkantaw intom bidejkom kif ukoll nadurawkom Ġesu imberkuk. Naħsbu fl-ewwel stazzjon. Ġesu ikkundannat għal-mewt. Inkantaw fl